il-kwistjoni kollha tal-kontijiet, iva jien bwiċċi minn quddiem niġi hawnhekk ngħid Gvern Laburista mmexxi lili minni jrahhas il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista għandu pjan ta' kif se jwettaq din il-wegħda li ma pjan jitħabbar fid-dettall qabel l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Il-Partit Laburista jaf fejn irid jasal biex il-kontijiet jorħsu b'mod sostenibbli u adekwat. Għalli minkejja li llum il-prezz internazzjonali ta' żejt huwa irħas minn dak li kien qabel l-aħħar elezzjoni, il-kontijiet huma ħafna ogħla. Joseph Muscat fakkar li d-deċiżjoni li wara l-aħħar elezzjoni lew il-kontijiet ittieħdet fl-istess żmien tad-deċiżjoni li l-pagi tal-Prim Ministru u tal-Ministri tiegħu jiżdiedu b'500 € fil-ġimgħa. Dwar id-divorzju saħaq li wara r-riżultat ta' referendum, il-Partit Nazzjonalista m'għandux għażla oħra ħlief li jibdel il-pożizzjoni tiegħu u bħala kap tal-Gvern, Lorenz Gonzi m'għandux triq oħra ħlief li jivvotiva biex iżomm il-pożizzjoni tiegħu tenibbli. Joseph Muscat qal ukoll li waqt li żwieġ għandu jkun bejn mara u raġel, żewġ persuni omosessuali li jħobbu lil xulxin għandhom ikunu protetti u jingħataw id-dritt ta' kuntratt ċivili. Dwar l-immigrazzjoni sostna li l-Gvern mhux qed ikun sod biżżejjed u li jekk ikun hemm bżonn, Malta għandha tuża l-vito fuq smoħra jekk l-Ewropej ser jibqgħu ma jagħtux widen lil pajjiżna. Dwar il-proġett tat-tan il-bejn Malta u Għawdex, Joseph Muscat iddikjara li jekk dan ikun imbeda, Gvern Laburista jkomplih waqt li jekk ikun għadu ma nbedix iżda l-istudji juru li jkun jagħmel sens jagħti bidu għal dan il-proġett. Dwar il-vat fuq ir-reġistrazzjoni tal-karozzi qal jekk Gvern Laburista se jsib li l-kawża li mbdiet fil-qorti tkun għadha għaddejja din titwaqqaf u l-flus jingħataw lura lin-nies involuti għaliex dawn huma flus misruqa. Joseph Muscat saħaq li pajjiżna għandu bżonn tmexxija li toffri direzzjoni, stabilità, konsistenza u enerġija. U id-direzzjoni, il-konsistenza li nixtieq illi noffri jien lill-poplu Malti u Għawċi hija ta' xogħol aħjar, hija li nimmiraw għal flus fil-but tan-nies li u mhux tal-500 tal-Ministri għax dik super living wage, mhux living wage, li nimmiraw għal kontijiet irħas, skejjel li jippreparaw lill-uliedna, sptarijiet fejn tinqeda, arja aktar nadifa u iva soċjetà aktar ħielsa. Maltija u Għawċija. Ġew nirringrazzjak tal-istudent illejla.